Punta Secca huwa raħal tas-sajjida kwiet u pittoresk, magħruf għall-bajja sabiħa tiegħu u l-ilmijiet ċari. Il-pajsaġġ huwa sempliċi imma affaxxinanti, djar żgħar u toroq dojoq li jagħtuk dak is-sens ta' tranquillità li tant tfittex. Wieħed mill-iktar punti ikoniċi ta' Punta Secca huwa l-Fanal. Ilu hawn mis-seklu 19 u għadu jħares il-kosta b'dinjità u storja. Punta Secca huwa post perfett biex tistrieħ, timxi tul il-moll u tirrilassa fil-ftuħ. Hawnhekk il-ħajja timxi bil-pass tagħha, kalma u blankwiet, fejn kulħadd igawdi żbuħija naturali tal-baħar u l-ħoss tal-mewġ. Tul ix-xatt issib ukoll għażla sabiħa ta' ristoranti u bars żgħar fejn tista' tipprova platti friski tal-ħut u tixrob xi ħaġa friska waqt li tammira x-xemx tleq fuq il-baħar.